Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Natikom merba, eżiz, telespettaturi għal din il-Quddiesa, jiena Fader Tart, direttur tal-Moviment ta' Kana. B'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u laqda fl-Ispiritu Santu kum magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Qed niċċelebraw illum it-tifkira ta' San Leone l-Kbir, Papa u Dottur tal-Knisja. Dan il-qadis kbir, ħadem u anke ta' talim fuq l-inkarnazzjoni tal-mulej, ta' sem kbir speċjalment fil-konċilji li saru fil-bidu tal-Knisja. Dan il-ħsieb eżis ejjew narfu ħtijietna ħalli kif jixtieq niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġlu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrina dobietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, int waqqaft il-Knisja tiegħek fuq l-Apostlu li għażilt bħala l-blata sħiħa u ma tħalliqat li s-setat tal-infern jelbuha. Għamel li bit-talb tal-Papa San Leone hija tibqa' sħiħa fil-verità tiegħek u titwettaq dejjem fis-sliem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Filemon. Aziz, jiena fraħt ħafna u qawwejt qalbi bl-imħabba li għandek, għaliex hija il-qlub tal-qaddisin strieħu fik. Għalhekk iktar milli nikkmandak tagħmel li nħtieġ, kif nista' nagħmel bwiċċi minn quddiem fi Kristu, jien nitolbok f'isem l-imħabba, jiena Pawlu, raġel xwejjaħ u issa priġunier ta' Kristu Ġesu. Qiegħed nitolbok bil-ħerqa għal ibni li jiena nissilt fil-ktajjen għal Oneżimu, dak li darba lilek ma kien jiswilek għal xejn, imma li issa jiswilna kemm lili u kemm lilek. Jien battulek lura lilu bħalli kieku batlek qalbi stess. Xtaqt kieku żammejtu miegħi biex kif jien fil-ħabs għall-Evanġelju idur bija minn flokok u. Iżda ma rrid nagħmel xejn mingħajr ma nara x'jidhirlek inti, biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors, imma tkun ħirġa mill-qalb. Għandu mnejn li għalhekk hu telaq minn miegħek għal ftit, biex int terġa' tiksbu lura għal dejjem,
mhux iktar bħala l-sir, imma xi ħaġa iktar minn il-sir, bħala aħuk għażiż fuq kollox għalija, imma kemm aktar għalik, skont id-dinja u skont il-mulej. Int mela jekk inti qalb waħda miegħi, ilqgħu bħalli kieku kont jien. Jekk naqsek f'xi ħaġa jew jekk għandu jagħtik, ixħed kollox fuqi. Bidi stess qiegħed nikteb, jiena Pawlu inħallsek, biex ma ngħidlekx li inti stess taf lilek innifsek lili. Iva hija nitolbok, għamilli dan il-pjaċir minħabba fil-mulej. Serraħ li qalbi fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. ħajr lil Alla. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Il-mulej li jagħmel ħaq lill-maħqurin, li jagħti l-ħobs lill-imġewħin, il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Ngħidu flimkien, ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej li jerfa' lill-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li ħares lill-barranin. Ngħidu flimkien, ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. U li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħażina jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Ngħidu flimkien, ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Jiena d-dilja, intom il-frijej, jgħid il-mulej, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta kienet sa tiġi s-saltna ta' Alla u weġibhom: is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru, lanqas ħadd ma se jgħid arawha hawnhi jew hemm. Għax araw, is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Dixxipli tiegħu għalilhom: għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bin il-bniedem u ma tarawx. U jgħidulkom: arawh hawnhu jew arawh hemmu, tmorrux, tiġrux warahom. Għax bħalma berqa tleħħ u tiddi minn tarfa l-ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jibgħati ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kultant jista' jiġrilna li tkun qed tfittex xi ħaġa li forsi tkun importanti għalik. U ma tkunx qed tinduna li kif ngħidu bil-Malti tkun taħt imnieħrek, tkun qrib tiegħek u ma tindunax. Hekk din l-esperjenza tfakkarni wkoll anke fil-Vanġelu tal-lum meta il-Fariżej jistaqsu lil Ġesu mistoqsija importanti. Mistoqsija li probabbilment anke aħna stess nagħmluha. Meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla? Hija mistoqsija importanti li tajjeb li nagħmluha wkoll anke lilna nfusna. Meta tiġi s-saltna ta' Alla? U ħafna drabi ninsew dak li aħna nitolbu fil-missierna. Tiġi saltnatek, ikun li trid int.
ħafna drabi ngħiduha din it-talba, jista' jkun li ħafna drabi ngħiduha bħal pappagall, ma nkunux nifhmu eżattament x'aħna ngħidu, tiġi saltnatek u Ġesu jorbotha mbagħad immedjatament mal-frażi l-oħra. Ikun li trid int. Għax is-saltna ta' Alla tiġi tinħadem meta prinċipalment nagħmlu r-rieda ta' Alla. Imma ħalli nerġgħu mmorru ftit lura l-Vanġelu. Ġesu lill-Fariżej jgħidilhom, is-saltna ta' Alla ma tiġib sinjali li jidhru, lanqas ħadd ma jgħid arawni għax is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Hija huwa Kristu nnifsu, is-saltna ta' Alla. Ġesu wera s-saltna tiegħu speċjalment bil-mirakli bil-ħidma tiegħu. Difatti, meta darba kien ikkritikat li Ġesu kien qed jagħmel il-mirakli bis-saħħa tax-xitan, għalhekk. Jekk jien qed inkeċċi x-xjaten bis-saba tal-qawwa ta' Alla, dan ifisser li waslet is-saltna ta' Alla. Ekku Ġesu allura is-saltna ta' Alla beda jurija propju bil-ħidma tiegħu, bil-mirakli tiegħu. Hija saltna li ma tinarafx. Imma s-saltna ta' Alla tinaraf meta allura issa niġu għall-prattika tagħha, meta jiena nibni relazzjoni intima mal-persuna ta' Ġesu Kristu. Għax jekk Kristu l-preżenza tiegħu fuq l-art kienet il-bidu tas-saltna ta' Alla, din is-saltna trid tkompli wkoll fija u fik. Però kif jgħidilna San Pawl, jeħtieġ li jkolli din ir-relazzjoni mal-persuna ta' Ġesu Kristu, allura jfisser meta nilbsu l-Kristu. Issa tilbes il-Kristu mhux bħalma libes jien il-pjaneta u l-affarijiet u l-paramenti tal-liturġija, imma tilbes il-Kristu jfisser l-ewwel nett li ngħix kif għex hu. Kif għex Ġesu? Ġesu għex ħajja sempliċi. Twieled fil-faqar. Ma kellux fejn imit rasu. Imma hemm bżonn immorru għal din l-estremità biex ngħix is-sempliċità ta' Ġesu Kristu, li m'hemmx għalfejn. Li tgħix is-sempliċità ta' Ġesu Kristu jfisser li fl-għażliet tiegħek, l-għażliet tiegħek ikunu l-għażliet tiegħu. Li l-għażliet tiegħek ikunu għażliet sempliċi. Sfortunatament illum il-ħajja komplikajnija. Allura billi nagħmel għażliet sempliċi fil-ħajja tiegħi. Ngħix kif għex hu, billi bħal Ġesu wkoll inkun il-bniedem tan-nies. Ġesu kien il-bniedem li jħobb jitħallat. Kien jitħallat mal-midinbin, mal-pubblikani, u ħafna drabi kien ikun ikkritikat minħabba fek. Iva allura li nilbes il-Kristu jfisser anke li jiena ma niddejjaqx anke ma dawk nitħallat ma dawk in-nies li forsi ma tantx għandhom fama tajba. Li forsi s-soċjetà tiskartuhom, is-soċjetà twarrabhom għax ma tantx għandhom għax mhux qed jgħixu kif qed ngħix jien. Imma dan huwa l-mod ta' kif għex Ġesu u li jien għandi bżonn ukoll allura ngħix bħalu. Għex ma nimwarbin. Billi ngħix ukoll anke dak li għallem. Ftit ilu rajna l-Vanġelu sabiħ, il-bidu tad-diskors tal-muntanja, l-Beatitudnijiet, li huma t-toroq għal-dusija kif isejħilhom il-Papa Franġisku. Billi ngħix imqar waħda minnhom kuljum ħenjin dawk li jġibu l-paċi. U allura meta inti qed tipprova li tkun verament strument tal-paċi, hemmhekk tkun qed iġġib is-saltna ta' Alla. Meta inti tgħix il-faqar tal-ispirtu, hemmhekk tkun qed tgħix is-saltna ta' Alla. Meta kif jikkonkludi dawn il-barkijiet, ħenjin meta jrukom jippersegwitawkom u jgħidu kull din ifuqkom minħabba fija. Hemmhekk tkun qed tibni s-saltna ta' Alla. Mhux faċli, ċertament, mhux faċli. Imma li tibni s-saltna ta' Alla jfisser ukoll li nkunu l-melħ tal-art u d-dawl fid-dinja. F'dinja li kapaċi topponi il-messaġġ ta' Ġesu nnifsu. Allura qed inkun jien permezz tal-persuna tiegħi mibnija allura fuq relazzjoni tiegħi ma' Ġesu Kristu, hemmhekk allura meta jkolli din ir-relazzjoni,
hemmhekk allura nkun qed nagħmel lill-Alla preżenti llum. Nkun qed nibni s-saltna ta' Alla għax is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Bil-mewt u l-qawmin tiegħu Kristu jagħtina l-qawwa li ngħixu kif kien jgħixu. Nitolbu lil Missier il-grazzja li jsib fina l-għaxqa tiegħu bil-flimkien issa ngħidu ejja mulej u ibqa' magħna. Ejja mulej u ibqa' magħna. Fil-Knisja, meta rrieda tajba tagħha li tgħix il-Vanġelu iċċedja l-kompromessi. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Fid-dinja li qed tipprogramma dejjem iżjed futur mingħajrek, nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Fl-isptarijiet fejn it-tbatija ta' spiss iċċajpar il-fidi u titfi it-tama, nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Fid-djar tagħna, fil-familji tagħna, mimlija b'kollox imma vojta mill-imħabba u t-talb flimkien. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nistedinkom issa biex kulħadd jagħmel it-talba personali tiegħu fis-skiet. U Alla li għalik m'hemm xejn li ma jistax isir, għatina nitolbuk il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex insiru dejjem iżjed nixbħu lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej dawn id-doni u nitolbuk biex fit-tieba tiegħek iddawwal il-Knisja mqazza ħalli l-merħla tiegħek tikber u tissaħħaħ kullimkien u taħt it-tmexxija tiegħek ikollha fuqha rajja li jogħġbu lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Leone, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erb bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu bil-qaddisin kollha intennulek li nota tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti,
Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajna ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex nrajħ ibati, ħa il-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla xal-kalċi. Reġarat il-ħar tal-id-dixxipli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatel inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa li jemmidnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb, bil-paċi l xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Siru bil-ħilm tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja li din jibda l-ġisem u-d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni meħtiet ikollhom kull ħażen. Żomm li dejjem fideli l-kmandamenti li jitħallinatu lejn ifred. Danu l-ħaruf talla dalu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħares bislim u lejn il-Knisja tiegħek li inti tmaħħa bikel qaddis. Mexxija bidriħ qawwi tiegħek biex dejjem iżjed tkun ħilsa u tibqa' sħiħa fir-rabta tagħha miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-tana, eħlesena u għafmana,
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twiret għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dobitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw illum il-misteri tad-dawl. L-ewwel misteru. Meta Sidi Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek, tiri saltnatek, ikolli trid kif fis-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik jismat talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dobitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiri saltnatek, ikolli trid kif fis-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urinna l-inti omna, għalik jismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun li bnek bħanna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dobietna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiedi saltnatek. Ikolli tritint kif fis-sema jgħla fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbereka inti fost in-nisa. Imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urinna l-inti omna, għalik jismat tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrinna dobietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħol ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raw misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna ġnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana men. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dobietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fil-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif fis-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana, slima lik. Lilek najtu, għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibkun nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejjem l-avukata tagħna, dawwarejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritin kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix it-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-irwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Mill-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Ammara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina.
Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-veġi. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħedna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddija tijek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-immazza u glorjuża Marija dejjem verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis ta' demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int il-qawwa fost il-tajja tas-sema. Jitfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirit il-żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slem għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija eret il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Leone l-Gbir, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nejmu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu,
Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu, sagrament tal-artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-Imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-Santa Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli bil-qaddisin kollha tiegħu.